Għandi dal-oġġett hawnhekk, dana naħseb kulħadd jaf x'inhu. Dana huwa il-heavy fuel oil. U hekk taraw kemm huwa maqut. Dan huwa d-diskors li għamel Leo Brincat, dak iż-żmien deputat Laburista fil-programm Xarabank fil-11 ta' Jannar li għadda, meta l-Partit Laburista kienet jagħmel kampanja ta' propaganda kontra l-użu tal-heavy fuel oil fl-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara. Sa dakinhar il-Labor kienet jgħid li dan iż-żejt jagħmel ħsara lill-ambjent u lis-saħħa tal-Maltin. Inti flimkien ma' sħabek responsabbli għal ħsara lis-saħħa tal-Maltin kollha. Nippreżentawlek flok l-Oscar. Leo Brincat illum huwa Ministru fil-Gvern ta' Muscat. L-istess gvern li l-ġimgħa li għaddiet talab lil MEPA biex il-heavy fuel oil jibqa' jintuża sa Marzu tas-sena d-dieħla. Dan biksur tal-weda li Muscat għamel mal-Maltin meta kien qal li waħda mill-ewwel affarijiet li jagħmel bħala Prim Ministru kienet se tkun li jaqleb il-Power Station għad-diesel. Illum Leo Brincat ma jgħid xejn dwar dan il-U-turn. Apparti Leo Brincat kien hemm aktar esponenti li kienu jitkellmu kontra dan it-tip ta' fuel. Fosthom is-Sindku ta' Birzebbuġa Joseph Farrugia li tkellem dwar ir-rwejħ ta' qatran li huma insapportabbli. Għadna salluni xommu, għadna salluni ngerger li meta kun l-ħisfa li rħmil Gregar u rħmil Vant sal-ġumma l-oħra stess. Ma salix nistapportu Birzebbuġa dik il-liħa. U maqdar id-deċiżjoni tal-MEPA. Jiena ħassejtu li l-heavy fuel oil il-MEPA ma kellix tippruvaħ. Kellu jintuża d-diesel. Għax aħna r-riħa tlek naġenellek ir-riħa li tiġi mill-Gregar u mill-Vant meta jkun hemm riħa ta' qatran jingħalaq. Kulli l-lokal tagħna meta jkun riħ qawwi mhix ma saxlok jieħu kollox Birzebbuġa huwa. Pretendejt li l-MEPA għandha taqlebha għad-diesel. Farrugia qal li l-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa għadu ma ltaqax minn mindu ttieħdet din id-deċiżjoni, iżda dejjem ser jaħdem favur id-drittijiet tar-residenti f'Birzebbuġa. Jiena l-Kunsill Lokali aħna għadna ma ntqajniex minn dik li għaddiet liġi approvata mill-Minna. Issa jiena x'ħal jagħmlu sħabi ma nafx. Nitkellmu fil-laqgħa li ġejjin. Lura fl-2011 l-istazzjon Laburista kienet jagħmel kampanja sħiħa kontra l-Gvern Nazzjonalista fuq l-użu tal-istess żejt li se jkompli juża l-Gvern Laburista llum. Dawn huma servizzi tal-aħbarijiet li deru fl-aħbarijiet tal-istazzjon Laburista dak iż-żmien. Jekk l-Enemalta tagħżel li tuża l-gasoil minflok il-heavy fuel oil fil-Power Station ta' Dellimara, mhux biss jonqos il-livell ta' trapp fl-arja, imma wkoll ir-rata tal-imwiet minn mart respiratorju u minn mart tal-qalb. Ma nistax insibilha espressjoni oħra iżjed preċiża bħala daħ fil-wiċċ. Dawk kienu deċiżi minn qabel wara se. Dan għaliex hemm diversi pubblikazzjonijiet xjentifiċi li jinsistu li l-użu tal-heavy fuel oil qabel jinħaraq iwassal għal kanċer bl-istess mod bħal mal-ġar u tqejjed tiegħu jista' jikkawża problemi kbar ta' saħħa. Illum lanqas l-istess stazzjon Laburista mwed jikkummenta dwar il-fatt li anke f'dan il-qasam Muscat mhux qed iżomm mal-wedi li jagħmel mal-poplu Malti wawċi.